Żommu f'moħħkom l-interess ta' Malta. Dan kien l-appell tal-President ta' Malta George Vella waqt laqgħa li kellu fil-Palazz tal-Gran Mastri fil-Belt mal-membri parlamentari Ewropej eletti fl-elezzjoni tas-Sibt li għadda. Għal din l-ewwel laqgħa mal-President ta' Malta kien hemm preżenti l-Europarlamentari Laburisti Miriam Dalli, Alfred Sant, Alex Agius Saliba u Josiane Cutajar. Madankollu waqt il-laqa spikka n-nuqqas taż-żewġ Europarlamentari eletti f'isem il-Partit Nazzjonalista, Roberta Metsola u David Casa. Il-President qal li waqt li s-sitt Europarlamentari Maltin ġew mistiedna għal din il-laqa, Metsola u Casa ma setgħux jattendu wara li ssejħu b'mod urġenti għal-laqa fi Brussell. Fil-laqa mal-membri parlamentari Ewropej preżenti, il-President Vella awguralhom kollha fil-waqt li stqar li dak li hu tajjeb għal pajjiżi kbar fl-Unjoni Ewropea mhux neċessarjament huwa tajjeb għal pajjiżi kollha. B'sodisfazzjoni nnota wkoll li l-elezzjoni li għaddiet kienet waħda demokratika u trasparenti u fisser id-delegazzjoni Maltija bħala waħda parità bejn is-sessi b'element awċi u b'taħlita ta' kompetenzi. Żied jgħid li se jkun hemm sfidi ġodda e kif il-formazzjoni tal-Parlament Ewropew se tkun differenti minn kif kienet qabel l-elezzjonijiet. Qal ukoll li wieħed irid jara x'se jkun l-irwol tal-partiti tal-lemin u l-influenza tagħhom fuq il-partiti l-kbar illi naqsu r-rappreżentanti tagħhom. Intant, Metsola u Casa ma attendewx ukoll għal programm Realtà ta' Tnejn fuq l-Istazzjon Nazzjonali minkejja l-istedina illi saritilhom. Għamilna 5 sigħat illum niddibatti mal-Partit Nazzjonalista dwar dan il-każ. L-istedina kienet ċara u tonda l-ewwel membru parlamentari tal-Partit Laburista u l-ewwel membru parlamentari tal-Partit Nazzjonalista. Għaliex il-Partit Nazzjonalista tella tnejn jiena estendejt lit biex il-Partit Nazzjonalista jekk ma tiġix Roberta Metsola jiġi David Casa. Illum war l-offsinar li tingħatali l-aħbar li la Metsola u laqqas David Casa ma sabu l-ħin biex ikun jistgħu jiġu għal dan il-programm. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.